perspettiva. Da mhux qed ngħidu li kwalunkwe minn dawn l-oġġetti ħadd misshom bħal valenu u ħajoqtluk. Daqshekk kollox. Din hija kwistjoni kollox ta' doża. Jiena anke jekk pereżempju għandi bżonn mediċina tal-uġigħ ta' ras, jekk ħanieħu waħda kif qalu li fuq il-leaflet mod, jekk ħanieħu kaxxa, ħanistenna ħafna konsegwenzi. Ġifieri mhux raġunament ta' waħda tagħmel li tajjeb mela kaxxa tagħmel li aħjar. Dan huwa l-istess kunċett. Illi ma jfissirx illi għax bħala soft drinks huma ħżiena inverted commas. Taqtaħħom kompletament. Għax nieħu soft drink lemmola u ħata għad-dinja mela. U qabel ma ninsija di ħansemmiha wkoll. Hemm anke studji ċari iswed fuq l-abjad. Bniedem illi pereżempju imdorri jixrob is-soft drinks full sugar, etc. Jekk jibdel biss, mhux iżid l-exercise u jibdel l-ikel. Jibdel biss. Jekk jibdel soft drinks tifihom it-sokkor. Proset għal zero jew inkella sugar free tara kambjamenti kbar fil-pis. Għax daw, u nistgħu nibdew bl-ewwel eżempju, jekk da pereżempju huwa is-soft drink u dak fih l-ammont la zokkor, immaġina li bniedem jieħu mhux wieħed minn daw, 2, 3, 4 ara kemm il-tazza minn daw għandna. Jekk bniedem ikun franka waħda, 2, 3, 4 minn daw kuljum, ara kemm franka f'sena. Daqshekk biss. Dak x'inhu dak is-sokkor li hemm? Zokkor abjad, normali. U xi ġifieri għandek hemmhekk il-xarba? Li għawek għandek fl-xkun tal-500 milliliters u għawek għandek jew 10 cubes ta' zokkor li il-cubes ma stajċ insibhom, jew inkella 10 kuċċarini zokkor abjad. Sewa, ġo 500 milliliters. Ġo dik in-naqra hemm dak it-zokkor. Ġo dan in-naqra hemm daqshekk zokkor ġo dan il-fl-xkun, ġifieri jekk ħadd ixrob erba' li naf ħafna jiena li jixorbu 2 liter, ħadd jieħdu 4 darbiet daqs kemm hawn zokkor hawnhekk. Issa, on the other hand, xtaqt insib xi ħaġa pereżempju li jiena xorta jkun fihom it-zokkor imma ġus bħal dan fih 4 kuċċarini zokkor. U dan huwa dak xi 250. Dan 250. Mhux vera. Eżatt, ġifieri jekk għadu 500 xorta għandek 8. Sewwa. Dan qed ngħidu wkoll huwa zokkor miżjud. Okay? Ġifieri jekk inti mbagħad ħanitkellmu pereżempju fuq il-zokkor naturali. Naturali, ħanitkellmu fuq ir-ross jew ħanitkellmu fuq il-frott. Dak mhijiex zokkor miżjud li hemm differenza kbira ħafna x'waħda jkun naturali, ikun fih l-enzymes il-ġisem jista' jużah iktar mod differenti, mod iktar effiċjenti li ma jollilekx it-zokkor daqshekk, imma zokkor abjad miżjud ħajollilek it-zokkor Umbat jikraxjaħulek. U issa ħanitkellmu iktar għalfejn it-zokkor huwa addictive, sewwa, għax għandek dik il-wave jispajkjalek it-zokkor fid-demm, ħajpampjalek id-dopamin ġo ġismek, ħatħossok tajjeb, u mbagħad ħajjikraxjak li jfisser li għandna bżonn doża oħra. Sewwa u tibqa' sejjer inti ġismek u mbagħad f'daqqa waħda jibda jkollok it-zokkor. Minn din iċ-ċart tiġi li inti qed ittella u tniżżel, ittella tniżżel. Aħna dik iċ-ċart nixtiequ nżommuha kemm jista' jkun kontrollata u mhux ispajkjata daqshekk. Ħanati punt fuq li qed isemmi Mark. Romina, mela, strictly speaking, tajjeb bl-Ingliż biex niċċajta l-ġowet l ħanamillek programm nitkellem bl-Ingliż, ma vera, insomma. Anyway, jekk jiena ħanfaħħa fuqi. Jiena naħraq ammont ta' kaloriji bl-exercise. Jekk jiena niekol inqas minn dak l-ammont li naħraq, jiena awtomatikament ma nistax inżomm xaħam għax qed naħraq aktar milli qed niekol. Issa, jiġifieri strictly speaking, jekk jiena pereżempju b'żewġ 3, 4 soft drinks minn daw ħadd lilhom biss f'ġurnata u dak it-total ta' kaloriji li fih dan it-zokkor għal 4 darbiet, xorta kien anqas milli jiena ħraqt. Jiena ma ħxinx. Mela ejja nitilqu mill-punt illi mhux l-oġġett waħdu li jħaxxen meta tarah inti holistikament, meta apparti dan xkilt fil-ġurnata jien. Però dan fl-istess ħin hija ħajja li rrid ngħix illi noqgħod nieħu minnu pereżempju 2-3 kuljum u ma nikol xejn aktar jew nikol ftit aktar. Kemm ikun aħjar jekk dan jieħu ftit minnu għat-toma biex nagħti spazju għall-iktar ikel li ħajtini il-ħajja, l-enerġija, sa ċertu punt anka il-kuntentizza għaliex qed ngħidu hekk għax meta oġġett ma jimlikx, meta inti tkun trid tibqa' minnu jew inkella dejjem bil-ġuħ, inti ċertu punt
ma tkunx sodisfat bl-ikel li kilt, mela isek qatt m'għandek dak il-fulfillment li kilt intlejt u ħadd pjaċir bih, ħadd pjaċir bih ftit sekondi għat-toma u daqshekk. Mela, nitilqu mill-punt. ġaħta zaq, mbagħad tikkazajra. Jista' jkun ukoll. Nitilqu mill-punt illi il-problema mhuwiex is-soft drink waħdu huwa x'jiġri wara is-soft drink fejn fost l-oħrajn kif qal Mark ma ntlejtx. Inti ħafna nies li huma addicted għalih, allura jkun iridu aktar u aktar minnu, ikun ifisser li aktar qed nieħdu minn dan it-sokkor u it-sokkor tajjeb huwa wieħed mill-anqas li għandna bżonn. Għax tajjeb ingħidu, għawwiema pereżempju, illi biex jilħqu u daw li jagħmlu ħafna rota tul ta' żmien, biex jilħqu l-ammont ta' kalori li għandhom bżonn f'ġurnata, għax anke daw bil-kemm għandhom ċans jieklu xi jkun qed jagħmlu xi Tour de France, xi Tour ta' Spanja, dejjem jaqtfu. Fil-ftit ħin li waqfu għandhom ċans jieklu, irdu jkun smaw affarijiet bħal daw biex jitellaw il-kaloriji biex ikollhom saħħa u enerġija biex jaqtfu. Eżatt. Ma kemm hawn minna l-ħin kollu Le, mhux hekk.